10 każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna tul dawn l-aħħar 24 sija li jfisser li sissa il-numru ta' persuni li riżultaw pożittiv telgħu għal 422 fil-waqt li 9 persuni oħra fiequ mill-virus biex issa n-numru ta' persuni li fiequ u ta' 91. Dawn kienu l-aħħar ċifri maħruġa mis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, waqt il-bulettin mediku li twassal ta' kuljum. Għaldaqstant, meta wieħed jgħod ukoll il-persuni li fiequ u dawk li tilfu ħajjithom, il-każi attivi jinżlu għal 328. Fost il-każi l-ġodda li ħarġu minn 1090 swab tests fl-aħħar 24 sija, hemm każ ta' Maltija ta' 31 sena li ġiet lura mir-Renju Unit abbord waħda mit-titjiriet ta' ripatrijazzjoni. Għalkemm is-sintomi ħarġu wara l-wasla tagħha, qed isir contact tracing tal-persuni li kienu abbord l-istess titjira. Każijiet oħrajn huma ta' Kolombjan ta' 36 sena residenti Malta u li ilu ma jaħdimx, Ingliż ta' 35 sena li jgħix Malta u li fl-aħħar jiem kien jaħdem teleworking, Nepaliż ta' 29 sena wkoll residenti Malta u li kien f'kuntatt ma' każ ta' persuna oħra li diġà kienet irrappurtata, u Malti ta' 61 sena li ħass sintomi minn żmien għal żmien tant li ma kienx qed imur għax-xogħol. Matul l-aħħar 24 sija saru 20 test fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u li minnhom irriżultaw 3 każi pożittivi oħrajn. Dawn kienu rġiel mis-Sudan ta' 24, 26 u 30 sena. B'hekk l-ammont ta' każi f'dan iċ-ċentru issa tela għal 34. Bil-Professur Gauci spjegat li minħabba li għatem sors mhux ikkontrollat tal-coronavirus twal il-perjodu ta' kwarantina obbligatorja. Charmaine Gauci spjegat li aktar ma jgħaddi żmien qed ikunu nnotati sintomi differenti u ġodda marbuta mal-COVID-19 fosthom issa anke remettar. U hekk kif it-temperaturi qed jiżdiedu u qed ikollna ġranet sbieħ bix-xemx, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika tennit l-appell biex kulħadd isegwi d-direttivi, speċjalment dawk tas-social distancing. Ġej il-weekend, it-tempo sabiħ, nappellalkom biex nżommu kawtela, nżommu mal-miżuri li dejjem qegħdin nagħmlu u nipproteġu lin-nies vulnerabbli. L-anzjani u dawk in-nies li għandhom mart kroniku nipproteġuhom u nħeġġuhom biex huma jibqgħu ġewwa wkoll u joħorġu għal dak li vera hemm bżonn. Mistoqsija minn Net News, il-Professur Gauci qalet li issa li ħafna jibdew jitħajru jmorru jomu, anke f'dan il-każ għandna noqogħdu attenti li ma morrux fejn ikun hemm in-nies. Fuq il-bajjiet u fuq l-awm bħalma dejjem qegħdin insemmu aħna fejn nistgħu ejja nevitaw postijiet fejn nistgħu naħsbu li ħajkun hemm iktar nies. Għaliex hemmhekk inti tista' tiltaqa' ma' nies oħrajn u allura dawk in-nies jistgħu jkollhom il-virus u allura jistgħu jgħadduha lil dak il-persuna. Ikkonfermat ukoll li b'mod gradwali jista' jkun hemm possibilità li ċerti restrizzjonijiet jitnaqsu. Dan għandu jsir b'mod għaqli.